Wara snin ta' bżulija f'pajjiżna l-Maltija Jane Kirkop iddeċidiet li tidħol għal avventura ġdida dan wara li kabret in-negozju tagħha fis-suq tal-bejħ ta' proprjetà fil-Lvant Nofsani, eżattament f'Oman. Kollox beda mit-trade mission tal-Malta Enterprise Women in Business meta f'delegazzjoni fl-istess Oman investitur wera x-xewqa li jesplora dan it-tip ta' negozju f'pajjiżu. Emnu fil-konċett, tantu hekk li anke l-Ministru hemmhekk tat-Turiżmu jixtieq jikkopja l-istess kunċett tal-Oman għax għandhom ħafna djarett jaqgħu u jixtiequ jikkupjawh. Mbagħad għandna uffiċċju ieħor li ħajkun qed iservi ta' vetrina għall Malta Tourism Authority biex nippromovu il-Malta. Sapphire tħaddan kunċett partikolari fejn f'Malta jinġibu investituri internazzjonali u jesploraw Malta fuq bażi ta' orjentazzjoni turistika biex minn hemm waqt l-istess żjara jispezzjonaw djar antiki. Skont Kirkop, dan it-tip ta' negozju qed joħloq niċċa turistika ġdida magħrufa bħala Residency Destination Tourism. Ħliqna niċċa ta' turiżmu li apparti li dawn huma familji kbar, mhux ġast huwa turizmu u fl-istess ikun qed niġġeneraw l-ekonomija anki jekk dawn jixtru proprjetà u jinvestu ġo pajjiżna. Dwar l-esperjenza ta' dan in-negozju fid-dinja arbija, Jane Kirkop sostniet li għal-bidu ħassita kemm xejn skomda ħabba tqassim tal-ħin. Fl-Oman il-ħinijiet ta' negozji huma kemm xejn differenti. Li għandhom vantaġġ mbagħad in-negozji tagħhom jibqgħu miftuħin sa nofs il-lejl. Allura n-negozju joħdu ħiżi għax jafu li hemm tul ta' ħin fejn jistgħu jkomplu bin-negozju tagħhom. Fuq id-dinja tan-negozju li fl-Oman qed tikber kontinwament, id-direttriċi Jane Kirkop tenniet li n-negozju Malti jista' jiffjorixxi għaliex jagħti tom Ewropea lid-dinja arbija. Oman bħalissa miftuħa għal biex tiddiversifika l-ekonomija. Huma wkoll qegħdin ħarsu lej il-viżjoni 2020 tal-Ewropa, daw kien pajjiż ibbażat fuq iż-żejt, però issa firxu l-ekonomija tagħhom għax jixtiequ jkunu iktar Ewropej. Allura ħafna negozjanti Maltin bħalissa hemm ħafna proġetti tal-gvern li wieħed jista' jitteppja plus bis-settur privat u bħalissa miżawd bix-xogħol. Sabiex jaddattaw għal-bidla fil-kultura, Kirkop ħasbet ukoll biex il-ħaddiema tal-istess kumpanija jaħdmu bl-aktar mod komdu. Ridna nirrispettaw il-kultura. Dissenjajna l-ewwel uniformi għall-kultura tem li huwa kappun li jilbsu l-irġiel regolarment u il-velu li jsir mal-kappun biex jużaw il-ħaddiema femminili.